F'attività politika l-ħadd filgħodu f'Għawdex, il-Prim Ministru qal li s-sitwazzjoni tal-qatt f'pajjiżna tagħmillu kuraġġ. Waqt li kwota l-istatistika tax-xogħol li tinħareġ mill-ITC, Lorenz Gonzi ma rridx jikkwota statistika uffiċjali oħra li toħroġ f'pajjiżna, dik tal-Labour Force Survey. Labour Force Survey, dak survey, jaqbdu 100,000 ruħ u jieħdu survey. L-aħħar rapport tal-Labour Force Survey u l-Prim Ministru ma rridx jikkwota juri li f'Malta hawn 12,000 ruħ ifittxu x-xogħol u li 84,000 ħaddiem Malti wawċi għandhom paga inqas minn dik medja. Intant, is-Segretarju Parlamentari Chris Said ukoll ftaħar bir-rekord fix-xogħol din id-darba f'Għawdex. Dan fl-istess żmien li l-Kamra tal-Kummerċ Awċija qalet li ma tiftikarx meta wassal l-aħħar investiment barrani fil-Gżira u li l-ikbar problema f'Għawdex in-nuqqas ta' xogħol. Tkellmet ukoll il-Ministru Giovanna De Bono fi żmien meta l-Awċin m'għandhomx aċċess għal kimoterapija f'Għawdex, il-Ministru tkellmet b'dan il-mod dwar il-qasam tas-saħħa. U allura qegħdin nagħtu xi ħaġa l-qasam tas-saħħa altru milli u jekk ngħid is-saħħa ma naqafx. Semmet ukoll Eko Għawdex u qalet li issa minn kunċett dan sar xi ħaġa prattika. Tistgħu tmorru taraw hemm l-scaffolding madwar iċ-ċittadella qegħdin induru ġebla. Giovanna De Bono naqdet mal-Prim Ministru referiet għar-roundabout Simżejna bħala ċertifikat ta' kemm il-Gvern qiegħed jaħdem f'Għawdex. Datara, fjuri, pjanti sbieħ fir-roundabouts tagħna. Isir ikollna wkoll l-arti fihom. Ħriġna kompetizzjoni sejjaħlilha l-arti fit-toroq. Ingħad li fil-jiem li ġejjin għandu jkun ippubblikat l-ewwel rapport dwar il-possibilità ta' bridge jew mina li taqqat lil Malta m'Għawdex. Fil-laqgħa spikka wkoll l-attakk qawwi tal-Prim Ministru fuq l-ispeċjalista tal-għajnejn Awċi Franco Merċieqa. ċerti nies Awċin li jaħsbu li jafu kollox, li jiċċabsu fil-politika, tafu għaliex biex jaqbżu l-kju ħajjilħu l-vapur ta' Għawdex biex jaslu x-xogħol biex taxara x-xogħol fil-ħin. Tajjeb meskom tagħmlu hekk, Kristu Giovanna.